Għawdex jixraqlu li jdu iżjed mill-ġid li qed jinħoloq f'Malta. Sostna dan il-Ministru tal-Finanzi Edward Scicluna meta f'laqgħa ta' konsultazzjoni pubblika f'lukanda ewlenija f'Għawdex tkellem dwar il-viżjoni tal-Gvern għal budget 2016. Waqt li kienet iwieġeb għal mistoqsijiet ta' numru ta' Awċin, il-Ministru Scicluna sostna li fl-ewwel sena ta' Gvern Laburista Għawdex irnexxielu jirreġistra tkabbir ekonomiku nominali iżjed minn Malta. Dan al-kontrarju li kien isir taħt l-amministrazzjoni preċedenti, meta it-tkabbir ekonomiku ta' Malta dejjem kien jisboq lil dak ta' Għawdex. Fi kliem il-Ministru tal-Finanzi, din iż-żieda ta' tkabbir ekonomiku f'Għawdex importanti li tibqa' sseħħ sena wara sena. Fl-ewwel sena tal-amministrazzjoni ta' dan il-Gvern kien hemm tkabbir ogħla minn ta' Malta. Nisperaw li dan ikompli u jidher mill-investiment li qegħdin naraw f'dan il-pajjiż li qiegħed jiġi ppjanat għandu jkompli għall-futur u allura bil-mod il-mod. Da ma jsirx f'sena jew f'sentejn, jibdew l-istatistika tikkonverġi u jfisser li l-standard of living tal-Awċin għandu jkun xejn inqas minn dak ta' Malta. Saret referenza għal mod kif il-Gvern ħadem bil-għaqal biex jikseb investimenti importanti għal Għawdex. Sostna li mhix b'kombinazzjoni li l-Istitut Mediku ta' Fama Internazzjonali ta' Barts se jkun qed jiftaħ f'Għawdex. Kien innotat ukoll kif għal snin twal Għawdex tilef il-potenzjal li jara żvilupp ta' uffiċini għas-servizzi finanzjarju tal-iGaming, iżda issa hemm kumpaniji li qed jaraw lil Għawdex attrajenti f'dan ir-rigward, fosthom il-kumpanija Arrestu Software li riċentament fetħet fera ġdida fix-Xewkija. Intant il-Ministru Scicluna fakkar li fil-budget tas-sena d-dieħla se jkomplu jkunu raffinati diversi miżuri pożittivi li ttieħdu fl-aħħar sentejn biex tkompli titwetta il-viżjoni tal-Gvern favur l-interess tal-poplu Malti u Għawċin.